Il-paċi ma tistax ikun hemm jekk ma jkunx hemm dawn l-arba' affarijiet. Verità, libertà, istessa espressjoni, imħabba u ġustizzja. Jekk toqgħod tonqos ħaġa minn din m'hemmx paċi. Kien fit-2 ta' Diċembru 2006 meta tħabbret in-nomina tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta u kien ikkonsagrat isqof fis-26 ta' Jannar 2007. Il-motto li l-Arċisqof Cremona għażel għall-episkopat tiegħu kien ħejju triq għal Mulej, motto li jispjegah waqt li kien intervistat fil-programm Profili. Mhux biss ħejju triq tal-Mulej għal Mulej, imma araw it-triq li qed iħejjilek il-Mulej. Żgur. Il-grazzi li għatina. Matul il-ħajja saċerdotali tiegħu, Monsignur Cremona edha f'diversi uffiċċji oħra tal-Arċidjoċesi fosthom delegat tal-Arċisqof għal ħajja konsagrata, assistent direttur spiritwali fis-Seminarju tal-Virtu, membru fil-Kunsill Presbiterali kif ukoll President tal-Kunsill tas-Superjuri Maġġuri tar-Reliġjużi Maltin. NetNews kellem ma' Monsignur George Frendo li miż-żożija tiegħu ħadem ferm il-qrib miegħu matul dawn l-aħħar 63 sena, kif imxew pass flimkien fl-irwoli pastorali tagħhom. Il-karattru tiegħu kien tassew attraenti kemm għaliex bħala karattru kif diġà qed kien tip ferrieħi, imma wkoll imħabba s-sempliċità tiegħu. U għalhekk anke meta kien Arċisqof, imħabbat naturalment b'xogħol ta' Arċisqof, bil-problemi ta' Arċisqof, madankollu dejjem kien isib ħin biex jilqa' nies. Father Charles Tabona ħadem ukoll sew mill-qrib tiegħu fejn żgur mhux se jinsad bis-sima dejjem fuq wiċċu u anke jekk kien ikun għaddej minn żmien diffiċli, jeħtieġ ftit ħin ta' mistrieħ qatt ma kien jirrifjuta li jiltaqa' man-nies. Għan-nies indunat li dan kien raġel qaddis, raġel tajjeb u twajjeb. U aħna fil-Knisja ngħidu biex tkun qaddis irrid ikollok il-virtujiet eroiċi, jiġifieri kwalitajiet illi jkunu straordinarji, mhux ordinarji, ċertu livell ta' virtu. Patri Pawl, Monsignor Cremona, jiena ngħid bidejja fuq qalbi illi kellu il-virtujiet eroiċi. Ifakkar ukoll il-Monsignur Cremona Patri Alan Joseph Adami bħala persuna li kellha sens ta' paternità les biex jgħinek minnu fih. Kien persuna illi anke bil-bissima mod doċli ħafna kellu dan l-ispirtu ta' ħlewa ħafna, kien jatik kelma illi kultant forsi staċċanfrek, kultant tigwidak. Imma qatt ma kien persuna li jagħmel dan b'ċertu ton jew maniera konfrontattiva, dik il-ħlewwa tiegħu kienet kważi tiġbdek u dak li jgħidlek ħallik tixtarru għal ftit żmien mhux ħażin. Il-Papa Franġisku kien laqa ir-riżenja ta' Monsignur Cremona minn Arċisqof ta' Malta fit-18 Ottubru tal-2014. L-Arċisqof Cremona kien irtira fil-Kunvent tad-Dumlikani r-Rabat u fl-aħħar snin kien fid-dar tal-Kleru f'Birkirkara.